Mattew 10. Għalhekk kull min se jistqarrni quddiem in-nies għad nistqarru jien ukoll quddiem missieri li hu fis-smawiet. Imma kull min jiġħadni quddiem in-nies għad niġħdu jien ukoll quddiem missieri li hu fis-smawiet. Amen. Mis-serla tagħna dan huwa kliem soprju, kliem illi iġielna naħsbu anke minn issa minn qabel ma għadna smajna xejn dwar xi fisser eżattament. Għatina mulej li ma nkunux imkaxkra mal-filosofija ta' id-dinja bil-pluralizmu tagħha illi l-idea li kulħadd għandu raġun, kulħadd bil-mod tiegħu miexi fit-triq it-tajba. Għatina mulej li kollna dak il-kuraġġ sabiex din it-twissija ta' ibnek Ġesu noħduha b'kull serjetà. Aħdem fina mulej bi-spiritu tiegħek sabiex kwalunkwe riforma, kwalunkwe bidla li jeħtieġ issir fina jirnexxielna li nadottawha sabiex isem ibnek Ġesu ikun ta' bilħaq imsebbaħ fostna u permezz tagħna. U dan tolbuh għall-glorja tiegħu. Amen. L-aħwa, jiena personalment insiba faċli ħafna nitkellem dwar Alla man-nies. U ikomplu miegħek. Illa għaliex meta nitkellem dwar Alla, tajjeb, kulħadd għandu Alla tiegħu. U allura ma nafux eżattament min hu dan Alla qegħdin nitkellmu dwaru. Tifhmu bħali? Il-problema hi meta nitkellmu dwar Ġesu. Għaliex il-Bibja tgħid illi Ġesu għarrafulna lil Alla. Meta nitkellmu dwar Ġesu, issa mela speċifikament nafu dwar li ma Alla qegħdin nitkellmu. Alla l-ħallieq tas-sema u l-art, Alla li huwa l-gvernatur fuq l-univers kollu tiegħu, Alla li provda fidwa permezz ta' ibnu stess, u Alla li qiegħed jiddomanda minn għandna l-indiema biex indurru lejh b'fidi sempliċi ħalli nsibu l-maħfra minn għandu u allura wkoll nitlu fil-wirt grazzjuż tiegħu. U Alla speċifiku ħafna meta nitkellmu dwar Ġesu. Hemmhekk id-dinja tara problema u mill-ewwel jibdew l-oppożizzjoni. Ġesu għad-dinja huwa problema. Daqskemm ukoll huwa soluzzjoni tal-problema. Ġesu jaf ovvjament illi meta aħna se nitkellmu dwaru u nistqarruh ġifieri nammettu apertament li aħna tiegħu bħalma huwa tagħna u hemm din ir-rabta bejnietna u s-sit aħna d-dixxipli tiegħu u li mgħallem aħna l-iskjavi tiegħu illi se ikun hemm sfida qawwija. Frattant Ġesu jgħidilna illi jeħtieġ illi nistqarruh u jassumi mingħand niesu li dawn iva se jistqarruh. Li tistqarru ifisser aħna nitkellmu ħafna dwar tistqarr dnubietek u bir-raġun għandna bżonn nistqarru dnubietna, ġifieri li naqblu Alla dwar il-ħtija li aħna ġibna fuqna nfusna minħabba l-azzjoni ħażina tagħna. Wara meta nistqarru dnub Alla huwa fidilu ġoż biex jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Imma daqshekk importanti huwa li tistqarr il-Ġesu. Tistqarr il-Ġesu ġifieri li tgħix apertament filli tafda fih bħala s-Salvatur tiegħek, illi ħafirlek dnubietek u allura se segwih bħala s-sit uniku tiegħu. Uniku tiegħek. Tistqarru jfisser li turi minn ma toqgħod tinħeba wara subajk, turi apertament li inti tixxiplu tiegħu, li inti tisma' minnu, illi hu għandu jett fuqek, xtrak għalih innifsu u allura inti issa il-qaddej tiegħu. Għaliex huwa daqshekk essenzjali illi nistqarru Ġesu, għaliex huwa daqshekk importanti.
L-għonnet, l-istqarrija meta aħna ngħidu bil-fom mingħajr ma niddejqu, mingħajr ebda riserva li aħna nappartienu għalih u mhux biss nemmnu fih ma wkoll nħobbuh u rridu noġbuh minn ġurnata l-oħra. Din l-istqarrija hija evidenza illi verament nemmnu fih fil-qalb tagħna. Infatti, Rumani 10 jgħidilna illi jekk inti tistqar b'fommok li Ġesu huwa s-Sid u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, int se tkun salvat. Għax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fomm wieħed jistqara s-salvazzjoni. Minn barra u minn ġewwa rridu nuru li aħna ta' bilħaq issa il-fiduċja tagħna hija f'Ġesu ta' Nazaret li darba kien moti fuq is-salib u issa imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Illi tistqar b'fommok, il-fomm juri xem fil-qalb. Ovvjament, hemm nies b'ipokrezija illi bil-fomm jgħidu xi ħaġa il-kontra, però normalment il-fomm juri xem fil-qalb. Ġesu jgħid illi mill-milja tal-qalb jitkellem il-fomm. U allura bir-raġun l-Apostlu Pawl qiegħed jgħaqqad l-istqarrja tagħna u t-twemmin sigriet fil-qalb, tajjeb, irid illi dawn it-tnejn jiffurmaw xhieda konvinċenti li aħna ta' bilħaq ġustifikati, li aħna ta' bilħaq Alla qed jgħodna bħala ġusti minħabba il-sakrifiċċju ta' ibnu Ġesu. Ukoll Alla bħala sit il-ħsad, Alla li għandu erwieħ, għandu nies inferxa mad-dinja kollha. Tajjeb illi xi darba oħra irid jiġborhom, tajjeb, sabiex ikunu jiffurmaw il-koll flimkien l-arusa ta' Kristu, Alla l-Missier jippretendi din l-istqarrija bil-miftuħ minn għandna il-koll. Id-dinja trid tintlaħaq bl-Evanġelju, vera jew le? Dan huwa l-mandat tagħna, Alla batna biex iva nkunu strumenti ta' dawl għal dawk li għadhom fit-tlam. Predikaturi, evanġelisti, missjonarji li qegħdin jagħmlu x-xogħol utli tagħhom, però għal ħares naħsbu li Alla bagħat il dawn biss biex jistqarru lil Ġesu u biex ixandruh fid-dinja. Le, Bibja tafferma illi kull mifdi, kull Kristjan għandu jistqarru. Kull Kristjan bil-mod tiegħu, bl-abilità tiegħek, bil-miżura ta' fidi li Alla tak, tajjeb, ma tistax tistqarru bl-istess mod kif stqarru Luteru jew Calvinu jew l-Apostlu Pawlu, dawn kienu ġganti tal-fidi, tajjeb, imma bil-mod tiegħek jeħtieġ li tistqarru. Ġesu li t-tixxipli eżattament qabel tella lura fis-Smawiet qalilhom intom se tirċievu qawwa. Tajjeb, referenza għall-Ispiritu Santu. U se tkunu xhieda tiegħi, il-kol kemm intom. Tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ġudea, fis-Sammarija u satru fl-art. Kull fejn hemm id-dixxipli ta' Ġesu dawn huma msejħa, dawn huma rikjesti biex jistqarru lil Ġesu. U din hija r-realtà illi naraw matul l-atti. Per eżempju, meta il-Kristjani meħabba il-persekuzzjoni qalat meħabba Stifnu, dawn xterdu, ħarbu minn Ġerusalem u għalhekk għaddew ixandru l-kelma kull fejn marru. Id-dixxipli kollha, kull fejn marru biex jistkanu xorta waħda baqgħu ixandru, baqgħu jistqarru lil Ġesu. Ħana ġanejt kulħadd bl-abbiltà tiegħu. Ma toqgħodx tirraġuna il għaliex jien mhix kapaċi nitkellem u nġib dak l-argumenti u nispjega l-fidwa b'mod komplut. Għajt dak li taf. Mill-esperjenza tiegħek sa fejn wasalt tkellem. Stqar lil Ġesu. Il-mara Samaritana kemm kienet taf. Ġesu kien għadu kif kellima u kellima dwar l-maħaj u laqata anke fil-kuxjenza tagħha, issa marret lura lejn il-belt u lin-nies spontanjament
ma ħaditx kors da fuq l-evanġelizmu, imma spontanjament għaltilhom ejja waraw bniedem li qalli kull ma għamilt. Dan mhux il-Kristu. Bdiet tħajjar il-ħaddieħor biex iva forsi huma wkoll jitqanqlu u jaraw xi ġmiel x'eċċellenza hemm f'Ġesu Kristu. Meta Ġesu darba fejja raġel imwielet a'ma, tajjeb, u dana daħluh biex jinvestigawh u isaqsuh ħafna mistoqsijiet, fis-stadju minnhom qalulu inti xi tgħid dwar Ġesu ġifieri li darba fetaħlek għajnek. U dak qal hu profeta. Darba ma kienx jaf ħafna dwaru, ma kienx jaf imma kien jaf li bħalma l-profeti tal-antik kienu jagħmlu l-mirakli, dan ukoll Ġesu ta' Nazaret illi għamillu t-tajn ma' jnejh u għallu samur inħasel fil-menqa ta' Silwam. U ġilura jara. Għal dab bil-fors profeta. Li kien jaf, il-ftit li kien jaf, għalu. Pero Ġesu meta mbagħad reġel ta' miegħu. Għallu temmen int bil-bniedem u għallu minnu mulej biex nemmen fih. Għallu dak li qed ikelmek. Jien stess. U għallu nemmen jasid. U għadu raħ. Għal darbohra stqarrija issa jerġa' aktar affermattiva dwar Ġesu Kristu. Għandna lil Timotju pereżempju, Pawlu ifakru lil dan il-kollega tiegħu għallu tqabad it-taqbida tajba tal-fidi. Iva, mhix ħaġa faċli illi nkunu kif Ġesu għalinna bħal naċ fost il-bub. Ma rridu nitqabdu għad it-taqbida tajba tal-fidi. Aqbad il-ħajta dejjem li għalija kont imsejjaħ. U li dwar stqarrejt l-istqarrija tajba fil-preżenza ta' ħafna xhieda. Timotju f'din l-okkażjoni għamel stqarrija tajba. Tkellem b'mod pożittiv, b'mod miftuħ dwar il-fiduċja tiegħu illi kellu f'Ġesu Kristu. Raġuni oħra, għandna nistqarru l-Ġesu għaliex f'jum il-ġudizzju u nafu li Alla ħatar jum illi fih se jagħmel ġudizzju jew ħaq minn kull bniedem, kbir u żgħir, għani, fqir u minu. F'dak il-jum Alla jirrekjiedi din l-istqarrija konsistenti u regolari ta' Ġesu. U ħsieb solenni li qed jagħtina hawnhekk. Kull min jistqarni individwalment, kull min jistqarni quddiem in-nies, jien ukoll qatt nistqarru quddiem is-sieri li hu fis-smawiet. Ġesu qed jgħid min jarafni f'din id-dinja, tajjeb, u jgħid li jarafni bħalma jintassew il-Messija Alla liben, jien ukoll se narfu fil-preżenza ta' missieri li hu fis-smawiet. U allura minn issa tista' tkun taf fuq liema naħa tinsab. Fuq l-lemin jew fuq xelluk. Mitluf jew salvat. Skont xi stqarrija hija tagħmel dwar Ġesu. Littra ta' Ġwanni f'kapitlu 4 vers 15 jgħidilna. Kull min jistqar, kull min jammetti ġifieri illi Ġesu bin Alla jammar fih u falla. Mela x'qiegħed jgħidilna hekk li jirdu nistqarru illi Ġesu minu ta' bilħaq Ġesu. Ix-xhieda ta' Ġeħova pereżempju ma jistqarruhx il-Ġesu għax jgħidu li huwa anġlu maħluq. Irridu nistqarruh kif ta' bilħaqu. Kif ta' bilħaqu. Fil-bidu kien il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. L-identità vera ta' Ġesu. Jekk aħna nistqarruh, Alla jammar fina u aħna nagħmru f'Alla. Ġifieri għandna din ir-relazzjoni ħajja, din ir-rabta ma' Alla il-ħaj. Raġuni oħra għala nistqarru lil Ġesu għaliex il-Kalvarju, il-fatt li Ġesu miet fuq l-għolja tal-Kalvarju jiddomanda stqarrija pubblika. Ġesu ħabna tant li kien lest illi jgħaddi mir-redikolaġni, mit-tajjir, mis-swat, mill-flagellazzjoni, mill-mibeda, saħansitra illi ħallihom isamruh mal-għoda tas-salib. Pietru jgħid u nnifsu tabba bid-dnubiet nasa fuq is-salib. Biex aħna mejtina d-dnubiet
ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħ tiegħu intom kontu fejqa. Għax intom kontu bħannax mitlufa, imissa rġajtu dortu lejn ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Ġesu għamel da kollu u għannom tagħna. U għamlu pubblikament mingħajr infatti għalik li hu warra pilajb il-għalix għal ferħ mqiet qudiemu sofra s-salib. Ġesu fatt il-Bibja tajt illi ma jistħix isejħilna ħutu. Bid-ġufijiet kollha tagħna, bid-debolizzi kollha tagħna, bl-inkonsistenzi kollha tagħna, Ġesu ma jistħix isejħilna ħutu. U allura ħanistħu aħna. U raġunament naħseb jiena qawwi ħafna, Ġesu jarafna pubblikament m'għandniex narfu ħanna wkoll pubblikament. Jerġa' l-eżempju ta' Ġesu wkoll jevoka stqarrija bil-miftuħ. Kif ġab ruħu Ġesu, pereżempju quddiem Pilatu. Pawlu jirreferi għal meta kien quddiem Pilatu u jgħid lil Timotju nordnalek fil-preżenza talla li għad il-ħajja l-ħwejjeġ kollha u ta' Kristu Ġesu li xed l-istqarrija tajba quddiem Ponzju Pilatu. Quddiem Ponzju Pilatu Pawlu qed jgħid. Ġesu xed stqarrija tajba. Tkellem bil-miftuħ, tkellem mingħajr ħabi, ma provax jawweġ il-fatti, avolja kien jaf illi l-verità illi qal quddiem Pilatu kienet se tiswielu ħajtu. U frattant xed stqarrija tajba. Jekk immorru fil-Vanġelu ta' Ġwanni naraw kif Pilatu ikkonfrontaħ u saqsih direttament fil-Ġwanni 18 vers 35. Pilatu iġab jaqgħu jinludi ġensek stess u s-saċerdoti ewlenin telquk quddiem x'għamilt. Ġesu wieġeb. Saltnati mhix minn did-dinja. Kieku saltnati kienet minn did-dinja, is-servi tiegħi kienu jitqabdu sabiex ma nkunx mitluq f'idejn il-lut. Immissa saltnati mhix minn hawn. Ġesu qed jgħid għandi saltna smewwitija. Għalhekk Pilatu qallu int sultan u Ġesu kien jaf li jekk ħajwieġeb iva kien ħajjiġi akkużat li huwa traditur ta' Ċesri u allura ħaqqu l-mewt. Allura int sultan Ġesu wieġeb int tgħid li int sultan għal dan l-iskop twelidt u għal dan l-iskop ġejt fid-dinja sabiex nixeta l-verità. Kull min hu mill-verità jisma' leħni. Ġesu stqar il-verità ħajtu kollha kienet dikjarazzjoni ta' persuntu li huwa l-Messija mibgħut minn Alla x'ġie jagħmel fid-dinja u allura jippretendi minna il-disċipli tiegħu illi ta' bilħaq nimxu fuq il-passi tiegħu. Darba minnhom Ġesu jgħid student mhuwiex fuq l-għalliem tiegħu. Għalkemm illu jippruvaw ikunu. Ma student mhuwiex fuq l-għalliem tiegħu. Imma wara li jkun ittrenjat għal kollox, kulħadd se jkun bħal l-għalliem tiegħu. Ġesu jippretendi minna aħna nsiru bħalu. Illi id-dnub ngħidulu dnub u s-sewwa ngħidulu sewwa. Mhux kollox gris u kollox jgħaddi. Ma jitkellmu l-verità. Darba minnhom Ġesu l-ħutu stess qalilhom id-dinja ma tistax tobgħodkom lilkom. Ma li tobgħodni għax jien nixed kontra d-dinja illi l-mejjel tagħha huma ħsiena. U Ġesu qed jgħid illi student wara li jkun ittrenjat mill-għallim tiegħu jsir bħalu. Ġesu jridna nitkellmu bħalu mingħajr ma neħbew wara subgħina. Kif allura nistqarruh quddiem ħadd ieħor kif? Importanti nsaqsu għad il-mistoqsija. L-ewwel nett irridu niftakru li aħna bdejna l-ħajja Kristjana tagħna bistqarrija definittiva dwar Ġesu bħala sidna. Aħna għadna fejn qabel konna fomna siket u qalbna kienet indifferenti jew anke avversiva lejn Ġesu Kristu, issa wasal dak il-mument illi ngħidu jien nemmen f'Ġesu illi hu bil-mewt u l-qawmin tiegħu ħafirli ħtijieti. Nemmen fih. Jien tiegħu. Dana il-fidi tagħna għamilniha pubblika
Tajjeb, ħbiebna, il-qraba tagħna, il-nies fil-familja tagħna saru jafu x'deċiżjoni ħadna u x'vera. X'ġralna. U hekk għandu jkun. Il-ħajja Kristjana hekk tibda. Dabba kien wieħed indemonjat u Ġesu fejqu, il-liberaħ mill-ħakma tad-dlam, u dan l-infejja rrid segwih, però Ġesu qallu mur aktarx għand il-familja tiegħek, għand qrabatik u għajdilhom kemm il-mulej ħanna għalik. Alla jrida nibdew minn dawk li huma l-eqreb lejna li qegħdin ngħixu magħhom li jekk inti ta' bilħaq Kristjan għajdilhom x'int. Għajdilhom x'int. Minn hemmhekk jridu nibdew. Pawlu meta kien għadu persekutur tal-Knisja, meta Ġesu fetaħlu għajnejh, imqar fejn kien f'Damasku, minnu fih jgħidilna, minnu fih, minn hemm qatt jitrattieni, minn hemm qatt jaħsibha, daħal fis-sinagoga tal-Lut u xandrilhom li Ġesu hu binalla. Xandrilhom Ġesu huwa r-riflessjoni eżatta ta' Alla l-Missier. Dik li tfisser li huwa binalla. L-istqarrija tagħna tibda appuntu mas-salvazzjoni tagħna. Nieħdu postna allura fuq in-naħa ta' Ġesu. Ġesu jaqsam l-umanità fit-tnejn. Dawk li huma favorih, dawk li huma kontrih. Tista' tkun neutrali jew indifferenti? Le. Le. Ġesu stess jgħid min mhux miegħi u kontra tiegħi. U min ma jiġborx miegħi iferrex. U allura iva, rridu nieħdu il-pożizzjoni tagħna, il-ħajja tagħna tibda billi tintwera, fejn hemm il-ħajja tintwera, vera jew le. Jekk għandek żerrija u di żerrija spuntat minn ġol ħamrija, tajjeb tibda turi il dik iż-żerrija ħadet. Kif turi? Billi x-xitla kuljum tikber ftit. Vera? U allura dik l-istess fidi illi għandna f'Ġesu li aħna stqarrejna wkoll, Alla ried illi wkoll nesibuha, illi aħna nuruha b'mod pubbliku bil-magħmudija tagħna. Kull minnu Kristjan jiftakar il-ġurnata meta tagħmel, vera jew le? Alla apposta jrid illi d-dixxipli tiegħu immedjatament wara li jemnu ikunu magħmda biex jagħtihom milestone ħajdu hekk, biex jagħtihom issa dan huwa bidu ġdid. Inti mitt ma' Kristu u miegħu qom tal-ħajja ġdida. Issa mhux il-fama tiegħek li tot, imma l-glorja ta' Kristu. Issa mhux il-prestiġju tiegħek, imma l-unur u l-eċċellenza ta' Kristu. Għalhekk naraw illi il-Kristjani matul iż-żminijiet malli wieħed jikkonverti ifittex illi jitgħammed. Għandna ħafna u ħafna eżempji fl-Atti tal-Apostli fejn naraw in-nies illi appena afdaw f'Ġesu Kristu tagħmdu. Pereżempju jgħidilna dawk li aċċettaw il-kelma ta' Pietru, il-priedka li kien għadu kif xandrilhom, dawn tagħmdu u żdiedu f'dak il-jum madwar 3000 ruħ. Eżempju ieħor huwa fl-Atti 8, vers 12 fejn Filippu qiegħed jippriedka fis-Sammarija dwar is-salt Natalla u l-isem ta' Ġesu Kristu, dawn emnuh dawn nies u tagħmdu kemm irġiel kif ukoll nisa. Il-magħmudija hija xhieda sabiħa u pubblika li inti issa ta' Ġesu. Il-ħajja il-mewt tiegħu hija l-mewt tiegħek, il-ħajja ġdida tiegħu hija l-ħajja wkoll ġdida tiegħek. U allura minn dakinhar irridu nkomplu b'din id-dikjarazzjoni illi f'kull okkażjoni, kull bieb miftuħ li Alla jagħtina, illi niltaqgħu man-nies u ħafna drabi ma l-istess nies li nagħmluha magħhom minn ġimgħa l-oħra, din id-dikjarazzjoni messa tkompli tul omorna kollu. Insibu ħafna nies illi stqarrew il-Ġesu pubblikament. Ġesu darba iltaqa' ma' Natanjel u għallu konverzazzjoni qasira. Natanjel spiċċa biex qallu Rabbi, int bin Alla, int is-Sultan ta' Iżrael.
L-istqarrija qalbina u miftuħa ta' dan Natanjel. Ġesu tant ħab pjaċir bih ta' kien għallu inti għattara ħwejjeġ akbar minn dawn. Għattara s-sema miftuħ u l-anġli talla neżlin u tilejn fuq bin il-bniedem. Dawk in-nies li jistqarru l-Ġesu, Ġesu jagħmilhom il-ħajja tagħhom aktar u aktar spiritualment sinjura. Tumas ieħor, Tumas illi qabel iddubitaħ u għal mhux ħanemmen jekk ma narax u nkun nista' ndaħħal subajja fil-mark tal-imsiever. Ma l-ġimgħa wara Ġesu kien hemmhekk l-ewwel jum tal-ġimgħa wkoll il-ħadd iltaqa' ma' Tumas u Tumas spiċċa biex qallu l-Ġesu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Xi stqarrija sabiħa vera. Xi stqarrija sabiħa. Illi misna nagħmlu quddiem id-dinja li ngħidu Ġesu huwa s-Sid tiegħi u Alla tagħna. L-istqarrija però l-istqarrija bil-fom issir kredibbli u ssir tkun sinċira ta' bilħaq jekk akkumpanjata b'ħajja illi taqbel magħha. Tip ta' ħajja li taqbel magħha. Ġesu jgħidilna mhux kull min jgħidli Sid. Hemmhekk qed tistqarru vera qed tgħidu Sid. Sid qed tindirizzah bħala Sid. Ma mhux kull min jgħidli Sid jidħol fis-saltna ta' smewiet, imma dawk li jagħmlu r-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Ġifieri l-istqarrija tagħna u l-azzjonijiet tagħna minn ġurnata l-oħra jridu jkunu f'armonija flimkien, jridu jkunu jaqblu flimkien. Mhux bil-sinek tgħid mod tindirizza Ġesu Sid imma mbagħad tagħmel li jfettilek. Dan huwa mod importanti ħafna kif nistqarru l-Ġesu. X'ngħidu u x'nagħmlu iridu jkunu jaqblu flimkien. Altrimenti dik il-fidi li qed tesprim bħal hekk hija biss fidi mejta illi ma tiswix. Pawlu jirreferi għal ċertu nies u jgħid li dawn jipprofessaw li jafu lil Alla. Jikklejmjaw li jafuh il-Alla, imma bl-azzjonijiet tagħhom jiġħduh. Ma rridux inkunu dak it-tip ta' nies vera. Għajdu kunu nies illi iva l-andament ta' ħajjitna juri illi ta' bilħaq aħna sudditi, aħna ubbidjenti għall-awtorità ta' Ġesu fuqna. U allura m'għandniex għalfejn niddejqu illi ngħidu hekk quddiem in-nies. Mod ieħor kif nistqarruh il-Ġesu huwa proprjament kif għamiltu intom dal-għodu stess. Li ġejtu hawnhekk ma' tixxipli l-oħra ta' Ġesu biex pubblikament. Tajjeb, u n-nies isiru jafu li intom tmorru f'dik il-knisja fejn il-Bibbja hija mnuta, hija pritkata u nfittxu li nobduha minn ġurnata l-oħra. Huwa mod sabiħ illi Ġesu iridna nassoċjaw ma' dixxipli oħrajn fil-qima, fit-talb, fl-evanġeliżmu, fis-servizz, f'kull qasam ta' ħajjitna. Ukoll nistqarruh bil-parteċipazzjoni tagħna fiċ-ċena tiegħu illi hu ħallilna. Meta aħna nieħdu mill-ħobs u mill-inbit qegħdin nistqarru anke bil-wiri issa illi aħna nappartienu għalih u rridu li nżommuh bħala il-fok ta' ħajjitna f'kull sens. Dawn huma modi viżibbli kif tistqarr lil Ġesu bħala s-Sid tiegħek. Il-kwistjoni kollha hija din. Qiegħed tistqarru b'konsistenza. Qiegħed tistqarru minn ġurnata l-oħra, minn ġimgħa l-oħra, minn xahar għal ieħor b'konsistenza. Jiġifieri mhux daqqa tibrilla u daqqaru każ għalik. U mestek tistħi, ma b'konsistenza. Pass pass, ġurnata. Nieħdu l-eżempju ta' Pietru. Pietru stqarru l-Ġesu meta mill-mument li Ġesu sejjaħlu kien qiegħed isewwi xbiki tiegħu magħhugh, Ġesu sejħilhom. Ħallew kollox marru warajh. U Pietru baqa' miegħu, inkollat miegħu. Kull fejn hu mor Ġesu hemm issib il-Pietru. U kien jistqarru darba meta Ġesu qalilhom tridux tmorru intom ukoll. Peress li kien hemm xi dixxipli ta' parsi li kienu qed jitilquh. U Pietru dar fuq Ġesu qallu mulejant minn imorru. Int għandek il-kliem ta' ħajta dejjem u aħna persważi u nemmnu li inti qaddis Alla. Xi stqarrija sabiħa, vera? Xi stqarrija sabiħa.
Ma nistax nifhem kif nies illi darba mxew wara Ġesu, tajjeb, għal xi raġuni ma jista' jkun hemm ebda raġuni illi titlaq jew tabbanduna l-Ġesu biex tmur għal xi ħaġa x'aħjar minnu m'hemmx. Vera? U allura Pietru bir-raġun jgħidlu mulej, għand min immorru? Int il-qaddis Alla. Nafu min int u miegħek konna u miegħek se nibqgħu jiġri x'jiġri. Darbohra meta Ġesu saqsihom min taħsbu n-nies li jien li bin il-bniedem u bdew jgħidulu l-opinjonijiet tan-nies, Ġesu qallhom ma intom min taħsbu li jien. U Pietru qabeż qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. Stqarrija importanti, tant importanti li Ġesu qal fuq din il-blata ser din il-Knisja tiegħi. Fuq dawn żewġ veritajiet tant u tant kruċjali li jien il-midluk talla l-unzjonat mill-missier bħala il-profeta, il-qassis u r-re tagħkom. Bħal profeta biex naqlakom mill-ignoranza spirituali tagħkom. Bħala l-qassis biex noffri sakrifiċċju darba l-dejjem għal maħfra dnubietkom. Bħala r-re tagħkom biex nipproteġikom mill-edewa tagħkom, nieħsiebkom u nirrenja fuqkom għal ġid tagħkom. Dak huwa l-Messija. U Pietru qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. Minti xejn inqas mill-missier, int ir-riflessjoni naraw lilek qegħdin naraw il-missier. Bħalma Ġesu aktar tard qabel miet Filippu qallu għalfejn, qallu inni daqshekk magħkom Filippu għadek ma tafnix min ra lili, ra lill-missier. Bin Alla, ġifieri jurina minu ta' bilħaq Alla. Pietru stqarru ripetutament bil-fom, però nafu wkoll l-isforz id-djufija darba minnhom ċaħdu għal darbtejn tlieta. Però li rridu ngħidu il-korsa ta' ħajtu ta' Pietru waħda impressjonanti ta' stqarrija bil-miftuħ u bla riserva. Min bħal Pietru kien kapaċi jgħid quddiem nies pagani Atti 10 illi ordnalna nippritkaw lin-nies u nixhdu salennament illi dan Ġesu huwa dak appuntat jew maħtur minn Alla bħala l-imħallef tal-ħajjin u l-mejtin. Pietru qed jgħidilhom hemm imħallef fuqna, diġà maħtur, li ħajamel ġudizzju minna u dan huwa Ġesu. Kemm irridu nkunu qalbiena biex lin-nies li llum il-ġurnata jaħsbu li kollox jgħaddi u tista' tgħix kif tgħix u ma jġilek xejn, hemm imħallef. U aktar minn hekk jgħidilhom dwaru il-profeti kollha jixhdu li kull min jemmen fih jirċievi l-maħfra ta' dnubiet permezz ta' ismu bil-ħila tiegħu jirċievu wkoll il-maħfra ta' dnubiet. Min priedka hekk, jekk mhux Pietru. Anke quddiem is-Sanedrin qal li m'hemm ebda isem moti taħt is-sema, m'hemm ebda isem ieħor moti taħt is-sema li bih nistgħu nsalvaw li f'dak ta' Kristu Ġesu. Pietru stqarru l-Ġesu, stqarru saħansitra illi kien lest u infatti miet martri għalih. Aħna forsi maħniex msejħa biex immutu martri, ma msejħa biex ngħixu għalih u nistqarruh u nkunu tawla għalih. Bħalissa għaddejjin minn stadju ta' reklamar u meetings politiċi. Qatt rari naħseb jiena ssib il-xi ħadd tesserat mat-tali partit, il-partit A, illi jistħilu tesserat miegħu, vera jew le? Ma teżistix il-ħaġa. Jew li huwa tesserat ma' partit B imma fis-sigriet ma teżistix. Kulħadd juri l-lewn tiegħu u kulħadd jipprova jinfluwenza l-ħadd ieħor biex iva jiġi fuq naħa tiegħu politikament. U allura għalfejn aħna għandna nkunu mistħija jew intimidati li nibqgħu bħalqna magħluqa meta nistgħu u infatti għandna l-okkażjoni illi Ġesu nistqarruh pubblikament. Għalfejn intimidaw ruħna hemm diversi raġunijiet.
Forsi għax naħsbu li Ġesu u l-Vanġelu tiegħu huma irrelevanti għal ħajja umana preżenti? In-nies vera jaħsbu li dak li qed jiġri madwarna huwa aktar importanti l-ekonomija, l-politika, x'qed jiġri fl-Ukranja. Però aħna nafu li l-aktar ħaġa importanti li qed tiġri fid-dinja tafu x'inhi? Li Ġesu qed jibni l-Knisja tiegħu. Semmu li xi ħaġa oħra aktar importanti minn hekk. Semmu li. M'hemmx. U allura bħalma qal l-Apostlu Pawlu, jien ma nistiex mill-Evanġelu ta' Kristu. Għax huwa l-qawwa Alla s-salvazzjoni għal kull min jemmen. Sew tal-Lut kif ukoll tal-Griegi. M'għandniex għalfejn aħna qegħdin noffru lid-dinja xi ħaġa li mhux biss hija relevanti, hija meħtieġa urġentament għalihom. Imma għalfejn nkunu intimidati forsi għax nibżgħu mill-konsegwenzi wkoll, forsi għax nibżgħu illi insofru, imma ftakru l-ġimgħa l-oħra Ġesu tkellem dwar il-biża'. Qalilna tibżgħux minn dawk li kapaċi joqtlu l-ġisem imma mbagħad ma jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ibżgħu minn Alla aktarx. U ftakru wkoll li Alla joskom u jipproteġikom. U allura għalfejn għandna nibżgħu mill-konsegwenzi. Il-ġenituri ta' dak ir-raġel imwielda għama meta se jħulhom biex jiċċertifikaw dan u da vera t-tifel tagħkom li kien imwielet għama. Tifhem? Finalment qalulhom saqsu lilu għandu l-età tiegħu. Jitkellemu għalih innifsu. Għaliex għamlu hekk? Ġwanni jgħidilna. Għax beżgħu mill-Lut li ma jkunux imkeċċija mis-sinagoga. U aħna l-aħwa ħanitkellmu onestament. Aħna imkeċċija mis-soċjetà. Maħniex parti mill-flow u mill-kurrent tas-soċjetà li fiha ngħixu. U aktar ma nuru l-kulur tagħna, illi aħna nappartienu għal ċittadinanza tagħna hija fis-smawiet u l-politika tagħna hija monarkija il għaliex naqgħu taħt is-sovranità tas-sultan tas-Slaten li jismu Ġesu. Aktar nkunu nkunu mormija, nkunu imwarba mis-soċjetà. Għalfejn nkunu intimidati forsi wkoll għax mhux vera nemmnu jew esperjenzjajna il-qawwa tas-Salvatur. Di ta' min jaħseb fuqha. Forsi m'intix tistqar jew toqgħod ħafna lura il għaliex għadek ma doqx u għadek ma rajtx kemm huwa ħelu l-mulej. Jew forsi wkoll għax iddeterminajna fina nfusna li nibqgħu dixxipli fil-moħbi. U din kattiva. Di kattiva. Ġesu der pubblikament. U miet pubblikament għalina. Għalfejn għandna nibqgħu dixxipli. Ġwanni kemm il-darba jsemmi dawn dixxipli fil-moħbi. Giuseppe ta' Arimatea kien wieħed minnhom. Kellu l-privileġġ illi Ġesu ndifhem fil-qabar ġdid tiegħu, però sa dakinhar kien għadu dixxiplu fil-moħbi minħabba l-biża' tal-Lut jgħidilna. Minħabba l-biża' tal-Lut. Għalfejn għandna nkunu dixxiplu fis-sigriet? Dixxiplu fis-sigriet huwa anomalija, huwa kontradizzjoni. Għaliex aħna imsejħin Ġesu qal intom id-dawl tad-dinja, intom il-melħ tal-art. Ma nistgħux melħ li jaqta' ma jkun jisfa' xejn vera, jintrema u jintrifes barra mill-bnedmin. L-alternattiva li aħna ma nistqarrux il-Ġesu hija waħda tal-waħx illi tiċħad il-Ġesu. Kull min jiċħadni jgħid, kull min jiċħadni quddiem in-nies għad niċħdu jiena wkoll quddiem is-sieri li hu fis-smawiet. X'konsegwenza kera hemm riservata għal dawk li jiċħdu l-Ġesu. Għal dawk illi ma jistqarruhx pubblikament. Fil-Vanġelu ta' Ġwanni għal darb'oħra naqraw propjament dan. Kull spiritu li ma jistqarx lil Ġesu mhuwiex minn Alla. Infatti dan l-ispiritu tal-Antikrist li smajtu li ġej u issa u diġà fid-dinja. Kull spiritu, kulħadd, kull spiritu li ma jistqarx lil Ġesu mhuwiex minn Alla. B'nofs sentenza Ġwanni qed jikkundanna
u jikxef bħala fażulli u bħala folots ir-reliġjonijiet kollha tad-dinja. Qegħdin tinnotaw? Qegħdin tinnotaw? Kull spiritu li ma jistqarx lil Ġesu mhuwiex minn Alla. Reliġjon li mhix imsejsa u mbnija fis-sod b'mod solidu fuq Ġesu, iċċentrata fuq bħala l-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna mhix minn Alla. Mhix minn Alla. Daqshekk ċar titkellem il-Bibbja. U aħna allura ma nistgħux naffordjaw illi il-Bibbja titkellem iswed u abjad u aħna nitkellmu fil-Gris. Ma jistax ikun. Pawlu jagħmilha ċara illi jekk aħna niġħduh u wkoll jiġħadna. Mhux tiġħdu Pietru bid-djufija tiegħu tajjeb inqabad fuq seq waħda u ċaħdu. Imma ħadin ngħidu illi tistqarru konsistentament b'ħajtek u bil-sielek. Tistqarru minn ġurnata għall-oħra. Ħadd iżbalja, ħadd immissja iva. Imma id-direzzjoni ta' ħajtek, il-fissazzjoni ta' qalbek fuq min qiegħda, dik il-kwistjoni kollha. Dik il-kwistjoni kollha. U allura illi tiġdu kif tibqa' silenzjuż, pereżempju, meta ħadd ieħor qed jitkellem u qed jgħid id-da u qed jitkellem b'mod faħxi illi kollox jgħaddi u inti tibqa' silenzjuż. Tilaba li m'intix Kristjan sabiex ma soffrix tajjir jew redikolaġni jew anke konsekwenzi. Ma nistgħux naqgħu f'din it-trappola. Il-tib tal-proverbi jgħidilna il-biża tal-bniedem iġib nassa. Tibża mill-bnedmin x'ħajjgħidu fuqek, x'ħajamlulek, il-biża tal-bnedmin ġib nassa. Iżda ma jafda fil-mulej ikun eżaltat. Fil-jum propizju Alla jonora u jara fil-dawk li huma tiegħu. Il-ħajja tagħna bħala Kristjani hija jibsa. Hija jibsa. U ma stawx ngħidu li mod ieħor. Hija jibsa għal dawk li huma serji fil-fidi tagħhom. L-isfida tibqa' il-fatt li tittgħix konsistentament bis-stqarrija tiegħek, stqarrija ċara, illi inti mhux biss temmem f'Ġesu ma tħobbu tittonoraħ. Meta qed tgħidlek quddiem in-nies ħajsiru għassa tiegħek biex ma liċ kien żball ibellawlek dak li żball. U jgħidulek ħud, meta tistqarru int trid tkun aktar determinat illi tonoraħ fi ħsiebek, bi kliemek u b'emilek. U allura għalhekk qegħdin ngħidu il-ħajja tad-dixxiplu mhijiex faċli u laqas hija rħisa. Illi ta' kuljum xahar wara xahar dis-serrija dit-taqbida kapaċi tgħejjik. Verew le, kapaċi tgħejjik. Imma għandna inkoraġġiment. Alla jinkoraġġina. Alla ma jħalliniex lampa stampa, ma jħalliniex weħidna. Fl-ittra lill-Ebrej innotaw xejdilna. Jgħidilna illi billi għandna sommu saċerdot kbir li għadda mismewwiet Ġesu bin Alla. Ħanżommu ferma l-istqarrija tal-fidi tagħna. Tibdilix dik l-istqarrija. Tagħmilix xi ħaġa baxxa. Żomma ferma il għaliex Ġesu bin Alla diġà għadda mismewwiet, daħal qablek fi smewwiet bħala l-prekursur, bħala l-garanzija li intu koll għad tkun minn office mewt. Allora żomm l-istqarrija tiegħek ferma sa tmiem. Imbagħad ukoll f'kapitlu 10 jerġa' jgħidilna ħanżommu sħiħ l-istqarrija tat-tama tagħna bla ma nkunu indeċiżivi. Indeċiżivi ġifieri ma tafx fejn inti. Ma tafx intix fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk. Għalfejn għandna nkunu sodi u determinati għax fidilu dak li wiegħed. Alla li wedna il-premju, li wedda il-wirt etern tiegħu u fidil. Mhux se jiġi jibdielu. U allura int żomm l-istqarrija tiegħek ferma sa tmiem. Bliema qawwa bil-qawwa tiegħi. Bil-qawwa tiegħi, bil-qawwa tiegħek. Impossibbli. Meta l-oppożizzjoni hija tant ħarxa, tant qawwija hemm barra, ma nistgħux nagħmluha. It-qawwija tagħna hija mingħand l-Ispiritu Santu.
u għall-Ispiritu Santu li jagħtina li ngħidu Ġesu huwa s-Sit. Infatti Pawlu jgħid tara fl-ewwel Korintin 12. Ebda wieħed ma jista' jgħid Ġesu huwa s-Sit ħlief bl-Ispiritu Santu. Is-sens huwa dan, ebda wieħed ma jista' jgħid sinċerament u ġenwinament Ġesu huwa s-Sit ħlief bl-Ispiritu Santu. Illi inti tgħix b'din l-istqarrija Ġesu huwa s-Sit u allura le ma nistax nagħmel abort. U allura le ma nistax nisraq. U allura le ma nistax nikdeb għal bżonn. Għaliex Ġesu huwa s-Sit fuqi. U hu li jikmanda, mhux jien li nagħmel id-deċiżjonijiet tiegħi. Kif ifettilli kif joġobni u nġannat skont il-konvenjenza tiegħi. Ħadd ma jista' jgħid Ġesu huwa s-Sit ħlief bl-Ispiritu Santu. Ma kull Kristjan għandu l-Ispiritu Santu. U residenti fina biex qawwina sabiex ta' bilħaq lil Ġesu nistqarruh. U ngħidilkom l-aħwa, nassigurakom li akbar ma jkun l-impenn tagħna favur Ġesu u ma nkunux mistħija minnu, anzi, niftaħru bih u bih biss aktar tkun il-barka li Alla jagħtina minn ġurnata għall-oħra. Jalla dil-barka nesperjenzjawha il-kol kemm aħna. Amen.